Fisem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin namlu qudiesa tal-Verġni Mqazza Marija, u medjatriċi tal-grazzja. Slim għalik Marija, għajn ta' tiba, u mimlija bil-grazzja. Kollok safja, ġibt lill-Kristu, veru Alla u veru bniedem. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa kif inhu xieraq narblu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu maħfra sinċira lill-Alla u nweduh li nwarbu dak kollu li jista' jfixkilna fil-mixja tagħna lejh. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, bil-ħallej dmirijieti, ħtijatijaj, bl-ikbar ħtijatijaj. Għalek nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħut li tolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina, nitolbu. Il-Quddisja b'suffraġġju tal-mejjed Francis Aġus. U Alla fil-providenza tiegħek tal-għaġeb, inti rid li l-Verġni Mqazza Marija tagħti t-twelit lill-Awtur tal-Grazzja u tajtilu bħala sieħba fil-misteru tal-fidwa tagħna l-bnedmin. Lilna li qegħdin nitolbuk katina li tiksbinna kotra ta' grazzi u twassalna għal port tas-salvazzjoni ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżiż, bħal trabi ta' twelid ixxenqu għal ħalib safi, il-ħalib tar-Ruħ, biex bih tikbru sa ma taslu għas-salvazzjoni, jekk intom ta' bilħaq doqtu kemm hu tajjeb il-mulej. Ersqu mela leħ li hu dik il-ġebla ħajja li kienet imwarba mill-bennejja, imma magħżula minn Alla bħala ġebla għażiża. U intom ukoll bħal ġebel ħaj imbnew f'dar spiritwali, saċerdozju qaddis, biex toffru sakrifiċċji spiritwali li jogħġbu lill-Alla permezz ta' Ġesu Kristu. Imma intom ġens maħtur, saċerdozju rjali, nazzjon qaddis, poplu li Alla kiseb għalih biex ixxandru t-tifħir ta' dak li sejħilkom mid-dlam għad-dawl tiegħu tal-għaġeb. Intom li darba ma kontux poplu, issa sirtu il-poplu ta' Alla. Intom li darba ma kontux issibu ħnina, issa sibtu il-ħnina tiegħu. Ħuti eżiż, nitlobkom biex bħala barranin u orba titċaħdu mix-xewqat tal-ġisem li jitqabdu kontra r-ruħ. Ġibu rwieħkom sewwa qalb il-pagani biex jekk huma jgħidu fuqkom bħalli kieku kontu nies ħżiena jaraw sewwa l-emil tajjeb tagħkom u jsabħu l-Alla meta jasal jum iż-żjara tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Idħlu qudiemu bana ferrieħi, idħlu qudiemu bana ferrieħi. Għajtu bil-ferħ lill-mulej, nies kollha tal-art, aqdu bil-ferħ lill-mulej, idħlu qudiemu bana ferrieħi, idħlu qudiemu bana ferrieħi. Kunu għafu li Jaħwe hu Alla, hu ħalaqna u aħna tiegħu, aħna l-poplu tiegħu u n-naġġ tal-mera tiegħu.
idħlu quddiemu bana ferriħi, idħlu bana tarat il-ħajr mal-bibien tiegħu, bit-tifħir fil-ftieħi tat-tempju tiegħu, roddulu ħajr u birku ismu. Idħlu quddiemu bana ferriħi, għax twajjeb il-mulej għal dejjem it-tieba tiegħu, minn żmien għal żmien il-fedeltà tiegħu. Idħlu quddiemu bana ferriħi. Alleluja, alleluja. Jiena id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu id-dawl tal-ħajja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien waqt li Ġesu kien ħireġ minn Ġeriko flimkien mad-dixxipli tiegħu u ma' kotra kbira ta' nies, kien hemm wieħed talla pama jismu Bartimew, bin Timew, bil-qiegħda mal-ġenb ta' triq. Dan meta sema li kien Ġesu ta' Nażaret, qabad jgħajjat u jgħid: Ġesu bin David, ikollok ħnina minni. Kien hemm ħafna li bdew jgħidu miegħu biex jiskot, imma hu aktar beda jgħajjat: bin David, ikollok ħnina minni. Ġesu waqaf u qal sejħulu. Huma sejħu lill-lama u qalulu: għamel il-qalb, qiegħed isejjaħlek. Dak tajjer il-mantar minn fuqu, qabes fuq riġlejh u mar ħdejn Ġesu. U Ġesu kellmu u qallu: xi tridni nagħmellek? Li nerġa' nara Mgħallem, wieġbu. Qallu Ġesu: mur, il-fidi tiegħek fejqitek. U minnu fih reġa' beda jara u baqa' miexi warajh fit-triq. Din hija l-kelma tal-mulej. Namlu ħsieb qasir. Eżiż din it-talba ta' dan ir-raġel għama li kien tallab tifforma ċ-ċentru ta' dan l-episodju sabiħ li għadna kif rajna. U dan ir-raġel jirrepeti din it-talba minkejja tfixkil li sab mill-folla għax bdew isiktuh. Imma kellu raġun miskin dak, ma kienx jara kif jista' jkun jibqa' sieket. U allura dan ma qatax qalbu għaliex għax kien jaf li din kienet opportunità unika li jiltaqa' ma' Ġesu u biex ħajtu ma tibqax l-istess għama. U naturalment eżis it-talba tiegħu waslet f'idnejn Ġesu li ra l-fidi kbira tiegħu. U x'għamel Ġesu? Fejqu. Meta taħlura id-dawl ta' jnejh. Issa hemm differenza bejna u bejn xi ħadd li forsi ma jarax, kellu raġun miskin dak jgħajjat għax kien jaf li Ġesu jista' jgħinu, jista' jagħmel miraklu miegħu. Kellu fidi kbira f'Ġesu. U allura Ġesu mar jagħtih skont il-qalb tiegħu għax ra l-fidi. U eżis allura importanti aħna li ma nħallu ebda jum jgħaddi minn fuqna mingħajr ma nduru lejn il-mulej u nitolbu ħniena. Il-kol kemm aħna għandna bżonn tal-ħniena għaliex? Għax aħna l-kol midinbin. Il-kol midinbin. U meta aħna nersqu lejn Ġesu b'dik il-fidi, b'dik il-ġenerosità, b'dik l-imħabba, ibqgħu ċerti li Ġesu jħenna għalina, jara fil-qalb tagħna u jagħtina dak li għandna bżonn.
imma importanti ħafna li ma tgħaddix ġurnata jekk aħna ma niftakrux fih. Għalhekk hija sabiħa ħafna il-preżenza t'Alla f'dak kollu li nagħmel. Qisu Ġesu qiegħed ħdejja, qiegħed jarani f'kull ma qed nagħmel. U dak il-ħsieb jenni ħafna biex dak li qed nagħmel nagħmlu sewwa, nagħmlu tajjeb u nagħmel il-ġid bih. Bil-wieqfa. Ħuti leħinna jasal ant il-mulej li jmil fuq id-batijiet tagħna u bil-qawwa tiegħu li jfejjaq u jagħti d-dawl lill-lomja, it-tama lill-imniktin, is-sliem lill-midinbin u bil-fiduċja ta' Bartilmew nitolbuh u ngħidulu mulej għati d-dawl lill-għajnejja. Mulej. Sabiex il-membri tal-Knisja ikunu bil-kelma u l-eżempju tagħhom id-dawl tad-dinja nitolbu. Sabiex is-setanin tal-art ikunu mdawla minn Kristu, id-dawl li jdawwal il-ġnus kollha nitolbu. Sabiex id-dawl tal-Evanġelju iddawwal id-dlam ta' tant bnedmin li qegħdin ibatu u jkebbes fihom il-fidi fi Kristu nitolbu. Sabiex il-laqgħa tagħna mal-mulej li sejħilna madwar il-mejda tal-kelma tiegħu u tal-Ewkaristija tkun għalina wkoll dawl u ħelsien nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. O Alla, inti tagħti widen għat-talb tal-fqajrin, għatina li narawk fil-ġmil tal-ħolqien, li narfuk f'ħutna l-bnedmin u li nadurawk fil-wiċċ ta' Kristu ibnek li huwa mbirek għal dejjem. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna il-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu li fuq jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti, ridnok tiegħi neħħini. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qamulej dan is-sagrifiċċju ta' tpattija u ta' tifħir li aħna qegħdin nofrulek f'din it-tifkira tal-Glorjuża Verġni Marija u bil-ħidma setana tal-Ispiritu Santu għamlu sagrament tal-fidwa tagħna l-bnedmin biex is-sakrifiċċju li joffra Kristu il-Medjatur ħajħabbibna miegħek u jkun għalina għajn ta' grazzja li twasslilna dejjem is-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna
li dejjem u kullu mkien nroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Veru Alla u veru bniedem, inti għamiltu l-medjatur waħdini bejnek u bejn il-bnedmin, dejjem ħaj biex jidħol għalina. Iżda fil-pjan tiegħek ta' imħabba, ridtu kolli l-Verġni Marija, u sieħba tal-feddej, taqdi dmir ta' fil-Knisja tagħha, dmir tal-interċessjoni u ta' maħfra ta' talb u ta' grazzja, ta' rikonċiljazzjoni u ta' slim. U dan il-wiri ta' imħabba tagħha ta' ġej biss mill-medjazzjoni sħiħa u waħdanija ta' Kristu. U minn din il-medjazzjoni dan il-wiri jikseb il-qawwa kollha tiegħu. Minħabba fek daw kollha li jemnu meta jsibu ruħhom fil-hemm u t-tiġrib, jersqu bil-fiduċja kollha lejn il-Verġni Marija u jitolbuha bħala il-ħniena u Ministru tal-Grazzja. Għalhekk mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'feħ kbir intennulek. Qaddis, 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 muli Alla tal-eżerċti, isma turak mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej u jistħolok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintlu x-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'daw l-offerti biex ikunu konsagrati lilek, miċ-ċokon tagħna nitolbuk. Qaddishom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejli fi ħinata għalina, ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara li klan ħal-kalċi, reġa' raddi l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi, Alla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej u l-mulej waqam minn bejn l-imwiet għax u l-mulej u l-irkoppa temilek u l-sin jistqar Ġesu għalhekk mulej aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bjebnek fdina u tal-qaw min jitlu glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tinmiġġa tiegħu b'raddi l-ħajr nofrulek dan is-sakrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għaraf fiha l-vittima li bis-sakrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek
nintlew bl-Ispiritu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li għamel minna offerta li tibqa' dejjem qudiemek biex inkun nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Giuseppe Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina qudiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslimu salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba u t-talb u x-xewqata dil-familja li inti rid tinġabar madwarek. Qader mis-Sir Ħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu waqgħadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin wal-qaddej tiegħek Francis Aġus u għal dawk kollha li ħallew dil-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Sidna li bejn titfawar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tan huwa missierna, missier li jħobbna, missier li għadirna fin-nuqqas ta' fidi tagħna, missier li lest li jenna għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess. Ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna da kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew li jenna li sirt qarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajja. Bil-mewtijek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu li għalinna
jienu il-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Ħennin dawk li jersqu lejh u jirċevuh mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Għamil mulejlik li xorb li ħadna, ikun jiswinna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Bil-wieqfa ngħidu ringrazzjament wara tqarbin. Hawn jien Ġesu maħbub tiegħi, mixħud quddiem il-preżenza tiegħek. Nitolbok li żjed ħrara li tistampa fil-qalb tiegħi sentimenti ta' fidi, ta' tama, ta' imħabba, ta' dulur ta' dnubieti u ta' proponiment li ma noffendik għat-tiżjed. Fil-waqt li bl-imħabba ser nġib quddiem għajnejja il-5 pjagi tiegħek. Nibda minn dak li qal fuq il-qaddis profeta David, nifdu li jdejja u riġlejja u għaddew li għadmi kollu. Nitolbu. Issa li ħadna l-ħajja
mill-lejjun tas-salvazzjoni mulej fiċ-ċokontanni tolbuk biex bil-qawwa tas-sagrament tal-Ewkaristija u bl-interċessjoni tal-Verġni Marija nintrabtu dejjem aktar ma' Kristu il-Medjatur tagħna. Ħalli minn jum għal ieħor naqdu dejjem f'fedeltà aqwa il-misteru tal-fidwa tagħna u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Fil-ħlewa ta' Mejju l-om tagħna Marija u kemm idoħlejju dak ismek sabiħ kien toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna bit-tama li talbna jagħtik l-akbar ġir. Intlaxqa tas-sema ix-xemx tal-ħolqien intlom ta' min ħalqek bikmim li kull żmien. Morru fil-paċi ta' Kristu.